L-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali ma sab l-ebda nuqqasijiet minn Chris Fern u Edward Cicluna fi żmien li kienu jokkupaw ir-ruoli ta' ministri. Dan ħareġ waqt seduta oħra tal-kawża tal-Vitals relatata mal-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella u li fiha komplet il-kompilazzjoni tax-xhieda kif numru ta' persuni u kumpaniji ġew mixlija b'akkużi xpronati mill-inkjesta tal-konċessjoni ta' 3 sptarijiet. Fil-fatt l-Awditur Ġenerali Charles De Guara għal dan waqt li kien fuq il-pedana tax-xhieda u kienet iwieġeb għal mistoqsijiet tal-Avukat Stephen Tonna Lowell. De Guara spjega wkoll kif il-Ministeru Finanzi dejjem aġixxa b'mod impekkabbli hekk kif dejjem ipprovda d-dokumentazzjoni li kien hemm bżonn filwaqt li dejjem ikkoopera, dan filwaqt li ma nstab xejn fuq il-Ministru Edward Cicluna u s-Segretarju Permanenti Alfred Camilleri li jinsab ukoll fost l-akkużati f'din il-kawża. Tul ix-xhieda tiegħu l-Awditur Ġenerali spjega wkoll kif l-eks Segretarju Permanenti fil-Ministeru għas-Saħħa Joseph Rapa kien wieħed mill-aktar persuni li kkonsultaw fl-investigazzjoni, dan filwaqt li ma nstabet l-ebda legalità fil-konfront tiegħu. De Guara spjega wkoll kif der ċar il-Ministeru tas-Saħħa qatt ma kien ikkonsultat dwar dan il-ftehim b'saħansitra jgħid li l-eks Ministru tas-Saħħa Chris Fern ġie mwarrab filwaqt li ma kienx hemm assistenza minn esperti fil-qasam tas-saħħa. Sadanittant De Guara sostna li l-involviment tal-Ministeru tal-Enerġija kienet xpronata mill-fatt li taħtom kien jaqa' Project Malta. De Guara spjega wkoll li fl-ebda ħin ma riżulta involviment mill-Avukat Brendan Gatt. L-Awditur Ġenerali tul ix-xhieda tiegħu iċċara wkoll il-fatt li investiment kapitali qatt ma sar għax it-turiżmu mediku li kellu jiġi attirat u jiffinanzja tali proġett qatt ma mmaterjalizza. Fis-seduta fost numru ta' xhieda oħrajn xed ukoll is-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spaniol fejn ippreżenta ftehim li kien ippreżenta lill-Kabinett fl-2015 l-eks Ministru Konrad Mizzi flimkien ma' numru ta' dokumenti oħrajn dwar laqgħat tal-Kabinett bejn l-2015 u l-2021. Brabta ma' tarif li ħareġ fl-laqgħa tal-Kabinett f'Settembru tal-2019 fejn l-eks Ministru Chris Fern ma rridx li 3 sptarijiet jgħaddu taħt konċessjoni, Ryan Spaniol ikkonferma dan ukoll.